Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Propju rajna l-alloġġ fil-kampnar tal-katedral iduq l-4:15. Fil-fatt dan l-alloġġ huwa maħdum fis-seklu 14, l-aktar wieħed antik fil-Gżer Maltin, għadu l-oriġinali minn żmien il-Kavallieri. Stajna wkoll naraw il-balal tal-kanun u saħansitra propju dan l-alloġġ sa l-2008 kien għadu jitħaddem bl-idejn. Se nduru dawra il-katedral u se naraw il-postijiet ġodda li nfetħu għall-pubbliku. 3 spazji fil-konkatedral ta' San Juan li saftitilu ħadd ma seta' japprezzhom mill-qrib huma il-magna tal-alloġġ li jmur lura fis-snin, il-kampnar tal-Beach u l-gallerija prinċipali. Minn din il-ġimgħa l-pubbliku Malti u dak turistiku jista' jgawdihom aħjar għax saru aċċessibbli b'mod permanenti. Mil-gallerija prinċipali wieħed issa jista' jgawdi r-rikkezzi aħjar tal-pitturi li juru episodji mill-ħajja ta' San Juan impittra dirett fuq il-ġebla u mhux fuq it-tila minn Mattia Preti li wkoll huwa mitfun fil-konkatedral ta' San Juan. Ta' attrazzjoni għal pittura biswit il-gallerija li tissimbolizza r-rebħa ta' reliġjon Kristjana fuq il-Musulmani. Jidhru wkoll il-Grammastri Nicole u Raffaele Cottoner fuq kull naħa li kienu kkummissjonaw tanċolijiet fiħdan dan il-ġojel Malti. Il-qofol tal-pittura ta' Preti fis-soqfa tal-konkatedral huwa il-Mamudija ta' Kristu minn Giovanni l-Battista u taħtu l-istatwa tal-Irħam maħduma minn Mazzuoli. Tkellimna ma' Antonio Mallija li huwa l-kap eżekuttiv tal-konkatedral ta' San Juan li stqarmana għal xiex il-pubbliku għandu jara bajnejh dawn l-opri storiċi. L-ewwel biċċa xogħol hawnhekk qatt ma kienu jidħlu nies, jiġifieri speċjalment il-Kamra tal-Arloġġ u l-Kampnar. Tajjeb. Issa aħna daw il-kmamar u dal-postijiet restawrajnihom u ġibnihom aċċessibbli għall-pubbliku. Daw il-postijiet huma għandhom jiġu apprezzati minħabba l-lat storiku li għandhom. Daw qed nitkellmu huma parti mill-katedral, jiġifieri tista' taħseb kemm huma importanti. Il-pubbliku issa wkoll għandu aċċess għal wieħed mill-kampnari prinċipali fejn insibu l-qniepen li jmorru lura sas-seklu 16 fi żmien il-Grammastri Perejos u Pinto. Ian Camilleri spjegalna aktar dwar ix-xogħol li sar biex dawn il-bnadi issa infetħu darba għal dejjem għall-pubbliku. Wieħed mill-għanijiet prinċipali huwa li aħna narġgħu nagħtu lura l-konkatedral lill-pubbliku tajjeb. U kien propju minħabba dan illi il-management tal-konkatedral ta' San Juan ra illi jiftaħ dawn il-postijiet li għadna kif rajna llum. Ix-xogħol kollu sar mill-ħaddiema tal-konkatedral ta' San Juan stess, fejn sar restawr estensiv fil-kamra tal-arloġġ kif ukoll f'dan il-post li qegħdin aħna hawnhekk propju fil-kampnar tal-kampinar kbira. Ix-xogħol kien jikkonsisti f'restawr tal-injam, restawr tal-ġebla kif ukoll il-paviment mill-ġdid